Grazzi lil Dominik illi nirringrazzjaw lil Dominik illi tkun magħna minn ġimgħa l-oħra u fuq kollox bekk għandna kanzunetta tiegħek stess u vera. Eżattament. Nista' ngħid illi hekk dejjem tina kanzunetti differenti. Konna naqra versatili wkoll. Ekku, il-kantanti tagħna dik li għadnilhom aħna mill-bidu dejjem oħol u hekk dik xi ħaġa differenti biex noqtu kulħadd u fil-fatt dik li nagħmlu. Jiena nawguralek ħafna. Grazzi mill-ġdid. Nistaħħolkom ħafna x'tagħmlu wkoll il-ġimgħa d-dieħla ħaniltaqgħu miegħek u mal-kantanti kollha finalisti u ġvera. Aħna nawguraw il kulħadd. Grazzi. Xejn moħħok hemm? Ta' u bla dubju niltaqgħu l-ġimgħa d-dieħla. Grazzi mill-ġdid. Ta' grazzi lilek ukoll il-Dominik li tkun magħna mill-ġimgħa l-oħra. Grazzi lil Dominik, il-kantanta żagħżugħa tagħna.